Ix-xahar li għadda fetħu l-applikazzjonijiet biex ta' Marzu li ġej japplikaw dawk l-istudenti interessati li jiġu jistudjaw f'pajjiżna meta tiftaħ l-Iskola Medika ta' Barts f'Għawdex. Bin dawk li applikaw f'dawn l-4 xhur iridu jintgħażlu 60, iżda fi 3 ġimgħat diġà urew interess 1090 student. Dan biex jieħdu sehem fi proġett li se jżomm miexja l-ekonomija Awċija u jtaffi l-problema tal-istaġjonalità. Waqt attività politika fix-xahar Għawdex, il-Prim Ministru Joseph Muscat stqar li interess bħal dan fi proġett li għadu fil-bidu tiegħu jimla lill-Gvern b'kuraġġ. Din hija storja simbolu tad-differenza bejn dan il-Gvern u l-Gvern ta' qablu. Dan mhux Gvern li jaqta' qalbu. Dan huwa Gvern li huwa ambizzjuż. U l-ambizzjoni hija xi ħaġa tajba. Il-Prim Ministru fisser kif b'deċiżjoni waħda u bi proġett wieħed se jkunu garantiti mijiet ta' impjiegi għall-Awċin għas-snin li ġejjin, dan fl-istess waqt li tkun assigurata kura tal-ogħla kwalità u l-ekonomija Awċija tinżamm stabbli. Minn post fell-Awċin jekk inqalalhom xi ħaġa jridu jmorru ġewwa Malta għal kura, għal post fejn il-Maltin u l-barranin ħajibdew jiġu ġewwa Għawdex ħalli jibdew jieħdu kura dinija ġewwa Għawdex. Dwar il-kuntratti fil-qasam tas-saħħa, l-Prim Ministru rimarka li dawn ġew pubblikati għajru 2 paġni minħabba li huma kummerċjalment sensittivi. Dan bil-kontrarju għal kuntratti oħrajn bħal dak tal-lotteriji li kien ipprivatizzat b'deċiżjoni ta' gvern preċedenti biex hekk issa ma jistax ikun ippubblikat. Bħal dan il-Prim Ministru semma wkoll il-kuntratti tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta u tal-Liquigas illi wkoll ma jistgħux ikunu pubblikati. F'dan il-kuntest, Joseph Muscat semma kif il-Professur Albert Fenech, ex-deputat nazzjonalista, irriżenja mill-Parlament biex daħal fil-konsorzju li rebaħ dan il-kuntratt. Kuntratt li fi kliem Fenech stess kieku kellu xi ħaġa maħmuġa ma kienx se jingħaqad ma' dawn in-nies. Tridu li jiġu diskussi dal-kuntratti, aħna niddiskutuhom dan il-kuntratti għax huma kuntratti li jagħmlu onur lil pajjiżna.